Stewart Healthcare daħlu f'konċessjoni bajni u miftuħa u bibwiet mimlija l-appelli u mares u f'nofs xar li jadda mandu xieġi mil-uħ. Daħan sosniħi deputat tal partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt ir risposta tiegħu għall-appelli sar min Stewart wara li dawn Il l-kawza tal-isptarijiet. Ejdrin Delija prezenta dokumenti oħra fil orti li saru mil kumpanijie l-latati taħħa u l kwistjonijiet li ġew trattati fil-risposta li prezenta kienu kollo ħamsa Foslo ħrajn il-deputat nazjonalista għalif din il-konċessjoni il-poplu malti wawċi kien ifrodat il-risposta tajtu l-istjuard naqsu millijatu raġuni valida għalfejnet juru dokumenti fil istadju tal-appell Meta dan kellu jisir waqt il-kawza oriġinali jirriżultaw ukoll mill-appelli ppreżentat mill-kumpaniji Steward li juma jirreferu repetutament għal-fat li l-konċessjoni kienet fraudolenti. Kif u li u ma naqsum u due diligence xirqa li Steward kienet obbligata ta' amel skonti liġi għabel ma' kwistat l isma tal kumpanija Vitals Global Healthcare. Danalix kienet saret pressjoni mill gvern malti biex jint laħaf tejn kem jistaj biex jakwistaw il-kumpanija. Adrien Delia fakkar kif Steward temmew xolijiet fil san Sanluqa biex jattiraw il-turizmu mediku u għatma bnew l isptar Ġenerali ta' għawdex mil ċit Id-deputat tal-Partit Nazjonalista sostna li dawn kienu obligi gbar li kellom jitwetqu, iżda ma twetqux, obligi li diġa tħalsu għal-jom u għalek. Spiċaw ħadu flus il-poplu, l-avukati Edward Debono, Nicolas Nikolas u Thomas Burgeja i-prezentaw il-risposti fissem Eidri Indelija. Intant il-gvern ressaq rikors u d orti biex l-appelli għamlet Steward stewart jinstema burġenza. Fil-risposti tijaw il-gvern oppona tal-bata Stewart li jitres u provi u dokumenti ġodda u fkas il-qorti til-qadin it-talba li jitres u dokumenti ġodda zammi dritt li jkun f-pozizjoni li wijġe pal-jom anki billi jressaq talba biex jiprezenta ta dokumenti li makinuġ disponibli għabell loti ta' sentenza dan per essi kinem zviluppi għara loħati ta' sentenza il-gvern iżda lebdaħin ma' kienu dawk li sejjaħ zviluppi.